Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. U Alla inti tħejja mara li għal dejjem mibnija b'ġebel ħaj u mażul, kattar fil-Knisja d-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidili jibqa' jikber dejjem mal-bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Glorja lilek Mulej. Il-Filistin inġemgħu bl-eżerċitu tagħhom għall-gwerra. Sawl u n-nies ta' Iżrael inġabru waqfu l-kamp u tqasmu għall-ġlied kontra il-Filistin. U l-Filistin kienu fuq l-orja min-naħa u l-Iżraelin fuq l-orja min-naħa l-oħra u l-wied bejniethom. U ħareġ jisfidhom raġel kampjun mill-kamp tal-Filistin jismu Gulija. Twil 6 idrieħ u xiber. Kellu f'rasu elmu tal-bronz u kurazza maħduma xhur. Tiżen 5,000 shekel bronz. F'riġleħ kellu xett tal-bronz u alabarda tal-bronz fuq spalleħ. L-għowda tal-lanza tiegħu kienet bħal motwa tan-nissieġa u l-ħadida tal-lanza kienet tiżen 600 shekel ħadid. U qudiemu kien jimxi wieħed iġorlu t-tarka. Waqafu bida jgħajjat l-iqtajja ta' Iżrael u jgħidilhom: għalfejn ħriġtu mqasma għall-gwerra?
Minix jien Filisti u intom il-sira ta' Sawl? Għażlu issa bniedem u jinżel għalija. Jekk għandu l-ħila jitqabad miegħi u joqtolni, aħna nsiru l-sira tagħkom. Imma jekk nelbu jien u noqtlu, intom tkunu l-sira tagħna u intom taqduna. Imbagħad is-sokta jgħid il-Filisti għaw jien illum nisfida tajja ta' Iżrael. Għatuni raġel u nitqabdu flimkien. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Inti l-għajnuna tiegħi mulej. Inti l-għajnuna tiegħi mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi u d-dim minn għandi nitwerwer. Ngħidu flimkien. Inti l-għajnuna tiegħi mulej. Meta jqumu għalija ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija li dewwa tiegħi huma jitfixklu jaqgħu. Ngħidu flimkien. Inti l-għajnuna tiegħi mulej. Imqari jekk eżerċitu jqum għalija xejn ma tibża qalbi. Imqari jekk gwerra tkun kontrija jien nibqa' qalbi qawwija. Ngħidu flimkien. Inti l-għajnuna tiegħi mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl lill-Efesin. Glorja lilek mulej. Twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tieqfu għat-tnassis tax-xitan. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jagħmru fil-wisa ta' smewiet. Għalhekk, ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażin. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu weqfin. Żommu sħiħ mela, ħażmu ġembejnkom bil-verità. Ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-Slim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu il-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqdu x-xabla tal-ispirtu li l-kelma ta' Alla. Itolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talb u f'kull ħtieġa. Issru fih bla ma tieqfu u itolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Fit-tjubitek żomm ħaj mulej u nħares l-ordnijiet ta' fommok. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Il-glorja lilek mulej. Ġesu daħal Kafarnaw u resaq fuqu wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar tiegħi għandi l-qaddej mixħut, mifluġ u batut wisq. Qallu Ġesu:
niġi jiena nfejqu. Sinjur, għallu ċenturjun, ma jistħoqlix illi tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda inti qgħid kelma biss u l-qaddej tiegħi ifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħti. Lil wieħed ngħidlu mur u jmur. Lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi. U lil sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu miexja warajh. Tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Vant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abram u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewwiet. Waqt illi dawk illi twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra fid-dlam. Ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snin. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun: mur, ħajsirlek kif hemmint. U l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. L-ewwel żewġ lezzjonijiet jipprovdulna deskrizzjoni pjuttost dettaljata tal-armatura li kienet tintuża meta inkiteb il-ktieb ta' Samwel fil-każ tal-ewwel qari u meta nkitbet littra ta' San Pawl l-Efesin, qed ngħidu qisu 400 sena wara. Imma dejjem 2000 sena ilu u iżjed. Id-deskrizzjoni li tingħata tal-armatura tal-ġgant Gulija li biha jintimida, jisfida lill-poplu Iżrael hija proprju deskrizzjoni dettaljata għat-tapposta. Għalli spess mbagħad jispiċċa maqtul minn David b'5 ċakiet, allura hemm dan il-kontrast kbir bejn l-armi bħala espressjoni ta' prepotenza u arroganza u l-arma sempliċi imma qawwija ta' David. San Pawl missierna jiddeskrivi armatura spiritwali billi jieħu wkoll l-immaġini tal-armatura ta' persuna tal-militar u jitkellem fuq il-kurazza, it-ħażin, ix-xabla, it-tarka, l-elmu. Hawnhekk it-tixbija mhijiex fiżika imma hija pjuttost tixbija spiritwali li turina li l-armatura hija essenzjali għad-difiża u għat-taqbida kontra l-ħażen. Nistgħu ngħidu li bejn l-ewwel qari u t-tieni qari hemm dan il-passaġġ. L-armatura bħala espressjoni ta' violenza u arroganza u mbagħad fit-tixbija li għatina l-Apostlu missierna San Pawl l-armatura ssir tixbija ta' taqbida spiritwali
bejn it-tajjeb u l-ħażin u fl-istess ħin mezz ta' difiża u mezz ukoll ta' taqbida. Aħna qegħdin niltaqgħu hawnhekk biex nitolbu l-barka ta' Alla fuq l-Armata fil-jum li fih fil-Knisja kollha infakru l-anġli kustodi. Dawk l-ispirti magħżula minn Alla biex ikunu messaġġiera tal-ispirazzjonijiet tiegħu u jmexxuna fit-triq it-tajba. Li tkun kustodju ħarries huwa wkoll ir-rwol importanti tal-Armata. L-Armata bit-training li jkollkom dak kollu li jipprovdi l-Istat bid-dixxilpina interna bil-mekkaniżmu u l-armi li tużaw edem biex tħares it-territorju tal-pajjiż u tkun ta' servizz fejn hemm l-iktar bżonn. Jiena nawgura u fl-istess ħin nirringrazzja l-Armata talli fi diversi sezzjonijiet u riġmenti tagħha hija ta' servizz għas-sikurezza tal-pajjiż u wkoll ta' servizz umanitarju mod speċjali fuq l-ibħra. Imma nafu wkoll kemm drabi anke meta jiġri x'inċident ikraħ fuq l-art tissejħu għall-għajnuna speċjalizzata fl-esplosivi fejn hemm il-bżonn ta' salvataġġ, fejn hemm inċident ikraħ. Biex ngħidu hekk id-djarju ta' matul hekk sena jippreżentakom eżis membri tal-Armata bħala l-anġli kustodji tagħna. Intom tistgħu tidbismu tajdu ma tantx aħna anġli ta', L-anġlu huwa wkoll ħabbar, mhux qed nippretendi li se toqgħdu tiġru bid-diadema mwaħla ma' raskom. Imma nixtieq nippreżentalkom dan il-personaġġ li tant ikkommuova lil Ġesu, dan iċ-ċenturjun ma nafux x'kien jismu. Il-Vanġelu ta' San Mattew jippreżentawlna bħala ċenturjun li mar jiltaqa' ma' Ġesu fil-belt li Ġesu kien adotta bħala il-ħabb tal-missjoni tiegħu, il-belt ta' Kafarnaum li hija belt illum sit arkeoloġiku, kienet belt mibnija propju fuq l-għaddiera ta' Tiberijade dal-baħar kbir, il-baħar tal-Galilija kif nafuh. Dak iż-żmien Kafarnaum kienet belt fejn jiltaqgħu diversi popli, kien hemm sinagoga importanti ħafna u tradizzjonalment kien hemm ukoll id-dar ta' Pietru. Kafarnaum Ġesu għamel id-dar tiegħu wara li telaq minn Nażaret. U għalhekk in-nies kienu jmorru jfittxuh hemmhekk. U jiġi daċ-ċenturjun. Waħda mill-affarijiet li wieħed jinnota li ma talabx għat-tifel tiegħu jew għal xi ħadd tal-familja, imma għal wieħed mill-qaddejja tiegħu. Kien bniedem għalkemm kien soldat u mrobbi u mdorri fid-dixxilpina tal-Armata, anzi tal-Armata Rumana, għalhekk ċenturjun, li ma nesiex il-qalb umana tiegħu. U meta kellu wieħed mill-qaddejja li kien marit ħafna, għamel kull ma seta biex ifejqu.
U saħansitra jagħmel il-vjaġġ biex isib il-dan il-profeta li għandu d-don tal-fejqan u jitolbu. Għandi għaddej u batu twisq. U Ġesu mal-ewwel jifhem niġi jiena nfejqu. Ġesu ma jagħmilx distinzjonijiet bejn Lut u pagani, il-fejqan li jġib għal kulħadd. Ma qadx joqgħod jgħidlu imma tissir ludi ta' niġi u nfejqu. Ġesu jara l-bżonn ma joqgħodx jitlob għat-tessera. Qabel fl-antik kienu kien hemm il-bulettin ukoll. Niġi u nfejqu. U dan is-soldat, anzi uffiċjal, joħroġ b'espressjoni li lil Ġesu ikkommovitu, tantu hekk li il-klim tiegħu ta' dan is-soldat aħna nirrepetuh f'kull Quddiesa. Qabel nitqarbnu anke llum se nirrepetu il-kliem ta' dan l-uffiċjal. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma ma ngħidux il-qaddej tiegħi u ruħi tkun infejqa. Aħna nadottaw il-kliem ta' dan iċ-ċenturjun, l-uffiċjal tal-Armata Rumana, għal ħajja tagħna, għalina personali, għal ruħna. Imma kienet jgħid id-dar tiegħu fiżika. U Ġesu jinduna li dan iċ-ċenturjun tant kellu fiduċja u fidi Ġesu li kien kapaċi jgħidlu kelma tiegħek biżżejjed, m'hemmx għalfejn tiġi inti. Għid kelma waħda biss, il-kelma tiegħek u l-qaddej tiegħi fih. U hekk ġara il-kelma ta' Ġesu li aqwa mill-ispazju u mill-ħin tfejja il-qaddej ta' dak iċ-ċenturjun. Il-Vanġelu jispiċċa il-qaddej fih dak il-ħin stess. Mur ħajsirlek kif emmint. Nistgħu ngħidu li l-fejqan ta' dan il-qaddej huwa frott il-fidi tal-uffiċjal. Hemm messaġġ għalikom f'dan il-Vanġelu nett għandkom tkunu gburin f'dan il-kollega li kien jgħix 2000 sena ilu. Għax jagħmlilkom tassew unur. Jekk ikonna niġbdu xi talima żgħira, tista' tkun uffiċjal tal-Armata u temmen m'hemmx għalfejn tinżal fidi tiegħek barra l-barracks qabel tidħol il-barracks. Dan kien ċenturjun ma kienx ludi, imma sema b'Ġesu u emmen fih. U Ġesu ikkommuova ruħu bil-fidi ta' dan l-uffiċjal. L-ewwel ħsieb mela tista' tkun soldat tajjeb u tkun bniedem li tafda u temmen f'Ġesu. It-tieni, iċ-ċenturjun jifhem li hu bniedem ta' dixxilpina. Jgħid li għandu minnu fuqu u għandu wkoll min irid jobdih. U jispjega lil Ġesu jgħidlu jien stess għandi soldati taħti li l-wieħed ngħidlu mur u jmur, li l-ieħor ngħidlu ejja u jiġi. Lil-sil il-qaddej tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Bniedem li kien jaf x'inhi d-dixxilpina. Imma ma nsiex xi jfisser ir-rispett. Lil Ġesu jgħidlu Sinjur. Avolja mhux qed ikellem fizzjal jew soldat ieħor, dan iċ-ċenturjun
li kien dara fid-dixxiplina stretta tal-Armata u l-Leġjuni Rumani kien jaf xi jfisser ir-rispett. Ir-rispett li tgħallem fl-Armata użah ukoll ma' Ġesu u mal-proxmu. Kellu rispett għal qaddejja tiegħu tant li jagħmel vjaġġ biex il-qaddej tiegħu ifieq għalkemm kien jaf li hu superjur u għandu dritt jordna għal qalbu kien ukoll il-welfare, il-ġid, is-saħħa ta' min hu taħtu għax kien responsabbli tagħhom. It-talima li nistgħu niġbdu fil-psikoloġija li rakkontanna l-Venġelu ta' San Matteo f'dan il-kollokju bejn ċenturjun u Ġesu li għalkemm iċ-ċenturjun ta' raġel tajjeb li kien jaf li għandu seta' fuq ħaddieħor għalih is-seta' kienet responsabilità. U jħaddem is-seta' tiegħu kien verament preokkupat fil-ġid psikoloġiku, fil-ġid u s-saħħa ta' min kellu taħtu. Dan l-awgurju li nagħmel lilkom ukoll. Li għalkemm intom tħadnu għax intom korp tal-Armata, id-dixxiplina f'ġerarkija stabbilita u ċara, intom mistednin li timitaw lil dan iċ-ċenturjun tajjeb u tieħdu ħsieb xulxin. Il-fatt li jiena fuq xi ħadd m'għandi l-ebda dritt nistmah ta' ħażin ħanajtek biex ma noqgħodx insewwaqa. Anzi, hija responsabilità. U meta jien għandi xi ħadd fuqi, jiena responsabbli leh. Nitlob il-Alla li minnu fuqi joħsibu wkoll, ma dik ħalliha mhux dejjem tiġik żewġ fil-ħajja. Imma ħafna drabi jista' jkun li għax aħna niġu trattati ħażin, donna dik il-ħaġa tagħtina dritt nittrattaw lil ħaddieħor ħażin. Hemm bżonn xi ħadd ikun ġeneruż biżżejjed biex jgħid lili meta kont fit-training, meta kont għadni fizzjal minuri jew nkella anke issa qed jittrattawni ħażin, mela lil ta' taħti jien se nagħmilhom ħajjithom infern. Mhux sew imbagħad jien biss. Min hu veru raġel jgħid jiena nagħmel stonku xieref u naqla, imma mhux se ngħaddiha lill-oħrajn. Dak li qed ngħaddi minnu jien jekk ikun negattiv. U dina titlob niskata qawwija ta' ġenerożità kif nafu. Ma kif intom ukoll fis-sikurezza tal-Istat għandkom is-sejħa speċjali li jekk tiġi vjolenza kontra r-Repubblika, kontra l-Istat, kontra s-sikurezza tiqfula biex ma tkomplix il-mewġa, hekk ukoll fil-ħajja tagħna. Aħna rridu nkunu tarka biex jekk għandna hard time m'hemmx għalfejn ngħadduh l-oħrajn. Dan hu l-awgurju u t-talba li nagħmel fuqkom u għalikom. Nitolbu lill-mulej biex
u li hu Alla ta' seta u tiba bla tarf u li jaħkem fuq kollox, jisma' bit-tjieba dan it-talb li b'fiduċja sejrin nagħmlulu. Mexxi mulej lill-Knisja tiegħek fit-triq tal-kelma tiegħek u saħħaha dejjem iżjed bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex iwettaqa fil-fedeltà lejk u fis-servizz lill-bnedmin. Nitolbu? Ismana nitolbuk mulej. Żejjen mulej bil-erfu tjieba tiegħek lill-mexxejja kollha ta' pajjiżna. Għamel li jilqgħu id-dawl tiegħek sabiex jarfu jaqdu dmirjiethom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà huma jfittxu dak li hu taġġid għalina. Nitolbu? Ismana nitolbuk mulej. Ibnek mulej sar bniedem u għoġbu jgħix bħala ħaddiem fost il-ħaddiema. Iqaf mal-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li jaqilgħu ħobżhom bis-servizz dedikat li jagħtu fuq l-art, fl-ajru u fuq il-baħar. Ħarishom mill-perikli u għatihom sens qawwi tal-missjoni importanti afdata lilhom mill-pajjiż. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħen mulej għal-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li int oġbok is-sejjaħ għandek minn din id-dinja. Seħibhom mal-qaddisin tiegħek fil-għena ta' saltnatek u farraġ bil-qawwa tal-fidi fil-ħajja ta' dejjem lill-leżjiż tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xerret mulej il-barka tiegħek fuq il-familji tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Ejnhom fid-diffikultajiet li jħabtu wiċċhom magħhom fil-ħajja tagħhom flimkien u saħħahom bil-grazzja tiegħek fl-imħabba ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Isma nitolbuk mulej dan it-talb li għamilnilek bħala membri tal-familja tiegħek u għamel li minkejja kollox aħna nibqgħu dejjem maqudin bejnietna fik bi Kristu Sidna. Amen. Akbar iman isimu mal-mol
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Ek sewwa u xieraq tassew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-obbedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Quddies. Mole Allah,
Quddies tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems sanżurla issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ngħata lina bħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasa, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi radlek il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk illi hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Umm Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri Glorjuża tiegħek u mal-qaddisin kollha illi kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isfijiet tagħna Charles, Joseph u Mario, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin l-widek kollha kull fejn jinsabu
u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebt tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn gnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
tat il-ħajr. Lilek biss inħobb mulej, warajk biss irrid nimxi. Lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid naqdi. Nitolbok mulej ikmandani dak li trid. Irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi. Għaliex mhux l-indiema imma l-imħabba issejjaħ li lejk. Għamel mulej li nkun kapaċi nisma dak li inti tixtieq minni. Ejni ngħix dak li inti tikmandani u ikmandani dak li trid. Għamel illi nsibuk mulej għaliex qabel ma nsibuk ma nistruħux. Fik biss tinsab lena u l-mistrieħ tagħna. Inti għamiltna lik o Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Nistedinkom issa nqumu bil-wieqfa ħalli inkantaw lin-nu Malti li huwa tislima lin-nazzjon u fl-istess ħin talba lill-Alla.
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Alla tana